L-esportazzjoni ta' prodotti minn pajjiżna lejn ir-Renju Unit żdiedet sew wara Brexit, speċjalment meta wieħed qabbel l-esportazzjoni tal-prodotti fl-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet mal-ewwel nofs ta' din is-sena. Il-Kummissarju Speċjali għar-Relazzjonijiet Ekonomiċi, Finanzjarji u ta' Negozju mar-Renju Unit, Mario Vella, spjega kif l-importazzjoni kien hemm tnaqqis ta' madwar 15% li jista' jkun attribwit ukoll għas-sitwazzjoni li ġabet magħha il-pandemija. Min-naħa l-oħra stqarr kif l-istatistika dwar l-esportazzjoni tal-prodott Malti lejn ir-Renju Unit hija pożittiva ħafna. Jekk tirrestrinġi l-indicators tiegħek għal prodotti mhux volatili, int għandek żieda ta' pratikament 90%. Jekk tara lejn il-prodotti kollha li esportajna, qed nitkellmu naġa nipeti fuq il-figura pożittiva ħafna l-aħħar ta' 145% żieda. Il-Kummissarju spjega kif il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea ma jidhirx li affettwa l-moviment ħieles ta' persuni bejn pajjiżna u r-Renju Unit fl-aħħar sena. Il-Covid kien l-element predominanti u għalhekk diffiċli mill-inqas f'dan il-perjodu illi minnu qed nosservaw, diffiċli li tajt x'kien l-impatt speċifiku tal-Brexit. Ma jidhirlix li l-impatt tal-Brexit kien drammatiku, anzi xejn. Vella nota kif Brexit ġab miegħu diversi sfidi u hemm prodotti speċifiċi li pajjiżna qed isibha diffiċli biex jimporta. Qal kif issa l-Renju Unit huwa pajjiż terz hemm regoli xi jkunu segwiti, imma mal-isfidi hemm ukoll ħafna opportunitajiet. Brexit qiegħda bħalissa, ir-Renju Unit huwa pajjiż terz kif jgħidulu, u dan jippreżenta numru ta' opportunitajiet. Imma biex dan l-opportunitajiet inkunu nistgħu nisfruttawhom, ovvjament hemm bżonn ta' xogħol. Hemm bżonn ta' support tal-Istat, fl-istess waqt però hemm bżonn li s-suq lokali, s-settur privat jagħmel minn kollox biex jisfrutta dawn is-sitwazzjonijiet. U nifhem li hemm passi f'din id-direzzjoni.